Qed tkun organizzata l-ewwel ġimgħa Ewropea għal ħiliet vokazzjonali, ġimgħa maħsuba biex tispira lin-nies jiskopru, jużaw u jtejbu t-talenti u l-kapaċitajiet tagħhom permezz tat-taħriġ vokazzjonali. Din il-ġimgħa insertat ftit tal-jiem wara li f'Malta tnediet riforma għas-settur tal-edukazzjoni, riforma li tagħti priorità lil dan l-aspett edukattiv. Fil-fatt skont ir-riforma My Journey li qed jipproponi il-Gvern tagħti l-istess importanza lil tliet tipi ta' talim, dak akkademiku, dak vokazzjonali u dak prattiku. Bħalissa f'pajjiżna fl-iskejjel sekondarji qed jiġu offruti 5 suġġetti vokazzjonali li huma l-ospitalità, it-teknoloġija tal-informatika, l-agribusiness, il-ħarsien soċjali u l-inġinerija. Fil-kulleġġ Marija Reġina fil-Mosta ltqajna ma' Benjamin, wieħed mill-istudenti li esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal talim ta' suġġetti bħal dawn. Illum rajta vera interessanti din il-lesson u għanniħu ħafna gost. Kemm tajjeb li jkollkom subjects hekk, kif tużaw ukoll subjects oħrajn f'dan l-istess suġġett? Hemm tajjeb għax ma illi hemm differenti mis-suġġetti l-oħrajn ma tgħodx bil-qiegħda u tgħod tikteb, tista' tagħmel bħalma minna llum naqra jisu experimentation u tkun tista' tkun taf jkollok idea għall-futur. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li n-numru ta' studenti li jażlu suġġetti vokazzjonali irdoppja. Bħalissa huma 1500 student fi skejjel sekondarji li qed jażlu li jitalmu dawn is-suġġetti. Huwa saħaq fuq l-importanza li l-istudenti jingħataw taħriġ ta' kwalità, irrelevanti mill-metodu ta' talim jew assessjar. Intant matul din il-ġimgħa iddedikata għal dawn is-suġġetti se jsiru wkoll attivitajiet fl-MCAST u fl-ITS. Madwar l-Ewropa fi 28 stati membri kollha se jkunu organizzati madwar 650 attività.